Ir-regoli stabbiliti mill-Partit Nazzjonalista brabta ma' tellieq għal kap nazzjonalista huma restrittivi u juru lil partit maħkum minn mentalità ta' assedju. Dan hekk kif iwaqqaf kull forma ta' dibattitu bejn dawk li qed itelqu biex isiru kap nazzjonalista. Dan innutaħ l-editorjal tal-Gazzetta Malta Today li fih l-editur għamel kritika diretta u qawwija lejn il-Partit Nazzjonalista. L-editur innota li Adrian Delia u Alex Borch jistgħu jiġu intervistati mill-medja indipendenti wara li jkun aċċetta l-partit u jkun ċert li waqt l-istess programm ikunu intervistati tnejn wara xulxin. Dan waqt il-perjodu li għaddej due diligence fuq iż-żewġ kandidati għaliex waqt il-kampanja elettorali Delia u Borch jistgħu jkunu intervistati biss fuq il-medja nazzjonalista. L-editur tal-Malta Today qabbel din is-sitwazzjoni ma' dik tal-films ta' Harry Potter hekk kif iż-żewġ kandidati ma jistgħux jissemmew. Bl-istess mod l-antagonist tal-film stant popolari ma kienx seta' jissemma. Intant ir-regoli waqfu ġurnalisti mill-medja indipendenti milli jistaqsu mistoqsijiet pertinenti fosthom dwar ir-relazzjoni bejn Borch u Delia u anke dwar jekk hemm xi ftehim bejn iż-żewġ kandidati. Intqal li fil-kampanja elettorali iż-żewġ kandidati jistgħu jiġu intervistati biss fuq il-medja nazzjonalista. Bl-editur isejjaħ dan bħala media blackout. L-editorjal tal-Malta Today saqsi numru ta' mistoqsijiet fosthom għaliex twaqfu d-dibattiti milli jsiru u għaliex iż-żewġ kandidati ġew imwaqfa milli jħabbtu l-idejat tagħhom. Intqal il-Partit Nazzjonalista li jrida tal-paladin tad-demokrazija għandu jirrealizza li d-demokrazija tibda b'mod intern f'din l-elezzjoni għal kap. Sa dan it-tant l-ex kap nazzjonalista Adrian Delia protesta mal-Partit Nazzjonalista dwar dawn ir-regoli estremi. Fil-fatt il-ħadd filgħodu għamilha ċara li qed jistenna li l-Partit Nazzjonalista jħallih jiddibatti ma' Borch b'dan tal-aħħar għadu ma rreaġixxix għal dan. Fuq l-istess linja ta' ħsieb ta' dan l-editorjal, l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin ikkundanna dawn ir-regoli fejn sostna li xekklu l-ħidma tal-ġurnalisti u qed jippruvaw jagħmlu sarima fuq it-tip ta' mistoqsijiet li jistgħu jsiru.